Infetħu l-uffiċini tal-Kummissarju tal-Liġijiet fil-Belt Valletta li l-għan ewlieni tagħhom se jkun il-konsolidament tal-liġijiet tagħna u t-tisħiħ fis-saltna ta' dritt. Ma' News il-Kummissarju tal-Liġijiet l-imħallef emeritu Antonio Mizzi qal li l-uffiċċju mmexxi minnu se jaħdem mill-qrib mal-professjonisti fil-qasam legali biex isiru l-bidliet meħtieġa. Il-funzjoni tiegħu ewlenija hija l-konsolidament tal-liġijiet u r-reviżjoni tal-liġijiet. Però ovvjament, apparti dan il-punt partikolari, aħna naħdmu ħafna mal-avukati fejn they bounce on us l-ideat tagħhom għall-emendi fil-liġijiet. Dan isir rapport, jiġi mħejjer rapport mill-uffiċċju u wara li jiġi mħejjer rapport l-uffiċċju jingħadda lill-Ministru konċernat. Il-Ministru Edward Zammitluis qal li fl-istess ħin il-Gvern qed jaħdem fuq emendi biex iħaffef l-inkjesti maġisterjali u l-proċeduri kriminali kif ukoll biex jitnaqqas ix-xogħol pendenti fil-Qorti tal-Appell. Żied jispjega li dan l-istess uffiċċju ra l-budget tiegħu jitripla għall-2021 biex jipprovdi l-fondi għall-impjieg ta' avukati full-time biex jinaqdu mat-tim li jħares lejn il-konsolidazzjoni tal-liġijiet u jirrazzjonalizzaw il-liġijiet kemm jista' jkun. Dan qed għamluh biex insaħħu s-saltna ta' dritt b'investiment għall-budget tal-2021 illi se jkun tripla l-investiment meta jitħares lejn l-2020. Dan huwa riżultat ċar ta' investiment fil-ġustizzja, investiment li jrid iwassal liġijiet aħjar għaċ-ċittadini tagħna.